Ikompli jikber it-taħwit fil-Partit Nazzjonalista. Inqas minn 24 siegħa wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil tax jifhem li mhux se jirtira l-protest ġudizzjarju kontra l-Gvern u wara li baqa' dej bil-pożizzjoni negattiva tiegħu, kandidat tal-Partit Nazzjonalista jaħsbuha mod ieħor. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Kevin Plumpton qal li l-Partit Nazzjonalista għandu jirtira l-protest ġudizzjarju fil-konfront tal-Gvern. Plumpton żied jgħid li issa wasal iż-żmien biex l-Oppożizzjoni tingħaqad flimkien mal-Gvern ħalli dan il-programm ikun wieħed ta' suċċess fl-interess nazzjonali. Kevin Plumpton huwa l-istess persuna li kif tħabbar il-programm taċ-ċittadinanza b'investiment kien organizza protesta żgħażagħ quddiem il-Parlament. Sa dan it-tant fl-istat ta' paniku u konfużjoni li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija biex jgħid li l-kummenti ta' Kevin Plumpton ma jirriflettu bl-ebda mod il-pożizzjoni tal-Oppożizzjoni huma biss l-opinjoni personali tiegħu. Min-naħa tagħha fuq Radio 101 il-kandidata nazzjonalista Helga Llul qalet li l-flus li se jidħlu mill-programm taċ-ċittadinanza b'investiment se jkunu ta' benefiċċju għal pajjiżna.